Wara 3 xhur ta' riabilitazzjoni fl-isptar Keringrek, il-pulizija li kien spiċċa mtajjer f'Diċembru li għadda waqt li kien qed ibiddel tajjer tal-karozza ingħata l-aħbar li jista' jirritorna d-dar. Iż-żagħżugħ Chris Bonello kien sofra feriti serji tant li spiċċa rikovrat fl-ITU jissielet għal ħajtu u kien safa mtajjer minn karozza waqt li kien qed jirranġa puncture b'riżultat li nqabad bejn iż-żewġ karozzi. Bonello kien kostrett li jagħmel 3 xhur rikoverat fl-isptar Mater Dei. Fil-bidu għamel kważi ġimgħa sħiħa jissielet għal ħajtu u wara numru ta' interventi maġġuri kien qaleb għall-aħjar. Imbagħad għadta 3 xhur oħra fl-isptar Keringrek għal fiżjoterapija. Fl-aħħar ġimgħat Chris Bonello kien irringrazzja lil kull min talab għalih u kull min wassallu messaġġ ta' kuraġġ u pożittività. Anke hu stess fi żmien il-miliet uża l-pjattaformi soċjali tiegħu biex ikun pożittiv, tant illi rrepeta appelli sabiex in-nies jersqu l quddiem u jagħtu donazzjonijiet tad-demm. Fuq Facebook Bonello ringrazzja lill-qraba, il-ħbieb u l-kollegi tiegħu fil-korp, flimkien mat-tim mediku li ta' kuljum kien isibhom ta' spalla fil-proċess ta' fejqan tiegħu.